Knock on wood, Lindsay Pouch. Kif aħna, Lindsay? Aħna. Grazie tal-għajt istedina tana. Neħdu pjaċir aħna, ovvjament, ħafna kantanti li jiġu jżuruna waqt il-programm tana. Knock on wood hija song oħra li inti li qed tissegwi bħalissa se tibgħat fuq 5061497 biċ-ċans li tilbaħ ħafna rigali. Però hawn qiegħed ma' Lindsay u jiena jkolli ngħid Lindsay li għonet proset ħafna ta' song il-ġdida. Għax ma kelli ċans. Ma ntqajniex ma kelli ċans nirkummentalek u verament oġobni l-video. Di kif ġiddi di tal-video? Vera, vera sabbi. Fatti kasi anka fl-ewwel post fi ċar sal-fjares. Mamma mia, vera, vera. U l-irik video għahek fuq si l-animation vintage dejjem kienet naqra f-moħi. U kif ġiddi l-ideja dal-stil? U għawa. Dejjem naħlom ta'. Mux soltu li t-kanta. Mux soltu li t-kanta ħaġa oriġinali. U naħseb ma l-stil ta' song qablet ħafna. Ħafna. Ħafna fuq radio. Ekkem xie pjani toħrajna fl-li għadek kemm il-lonċajt ovvijan dis-song. Ħafna xoġu l-studio l-pjani u IP. Ok. Ġili ktibt inti songs, Lindsay? Iviva, niktib inti u koll. Interessa ninkludi ruħi. U ti preferi tiktab il-muzika u tiktab il-lirika? Il-lirika, il-lirika. Il-lirika. Ovvijament niprofa nivolvi ruħi. U ti tiktabek fuq l-imħabba, per eżempju, għaj? U kollu, x-esperienzi, nisraffet, wawni. Ti tiktab fuq iġi dal bar. Għarra, biex naħarġu. Għarra, wahda fuq u fuq il-maestro, tajjeb. Tajjeb. U naraw, u bat nġallu maestro għam il-muzika, tajjeb. Għarra, għarra. Mr. Vanities. Għaw, u vera, għax jitnejo hobbu, nxappu naqra, bat nsemmu il-mejka partis iktar tard. Grazie ħafna, Lindsay, Lindsay, tkun maħna tard, grazie ħafna u koll. Minna unek.